Il-Parlament fl-aħħar jiem iddiskuta rapport annwali dwar l-iżvilupp sostenibbli għas-sena 2023 bil-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli elenkat ħemmel ta' miżuri li Gvern Laburista wettaq f'dan il-qasam. Dwar l-enerġija l-Ministru ma naqsitx milli semmi l-proġett ta' tieni interconnector, is-sejħa pubblika l-iżvilupp tal-ewwel proġett ta' offshore floating wind farm, il-ħidma biex jiżdiedu ir-rinnovabbli u anke l-investiment massiġġ tal-Gvern bilha li jżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Hawnhekk hija ta' ċifri pożittivi dwar dak li qed jibbenefikaw minnu il-familji Maltin. Bejn is-sena 2021 u s-sena li għaddiet is-sena 2024 kellna aktar minn 1400 familja li benefikaw minn madwar 6.5 miljun euro biex installaw 13 MWh ta' ħażna ta' batteriji domestiċi. Il-Ministru Dalli nnotat ukoll ċertifikat ieħor pożittiv li ksibna bħala pajjiż. L-aħħar rapport dwar l-iżvilupp sostenibbli 2024 mis-Sustainable Solutions Network ikklassifika lil Malta fis-36 post minn 167 pajjiż fejn Malta ingħatat punteġġ ta' 77%. U hawnhekk nagħmel naqra paraguna għaliex meta mqabbel mar-rapport tas-sena ta' qabel, jiġifieri dak tal-2023, Malta naraw li avvanzat 5 postijiet. Hawnhekk hija għamlet ukoll referenza għal kif aktar kumpaniji privati qed iħadnu l-prinċipju tal-ESG, jiġifieri l-protezzjoni ambjentali, it-tisħiħ soċjali u l-governanza tajba. Saħqet kif mindu tnediet il-pjattaforma tal-ESG, il-numru ta' intrapriżi involuti żdied minn 16 għal 33. Rajna li numru ta' kumpaniji li rrappurtaw dwar il-kriterji tagħhom, pereżempju irreġistraw tnaqqis fl-emissjonijiet tal-karbonju, kellok oħrajn li rreġistraw tnaqqis fl-ammont totali ta' skart iġġenerat. Rajna kumpaniji li rreġistraw żieda fl-ammont ta' nisa li huma involuti fit-tmexxija tagħhom u żieda fl-ammont ta' sigħat li l-impjegati jkunu qegħdin jiddedikaw għat-taħriġ. Il-Ministru Dalli temmet id-diskors tagħha billi saħqet fuq l-importanza li kollha kemm aħna naħdmu jitfid biex nersqu aktar l-iżvilupp ekonomiku, soċjali u ambjentali li jkun sostenibbli.